Il-lejla t-tieni semifinali tal-Eurovision 2024. Sera Bonnici titla fuq l-stage tal-Malmö Arena biex tkanta Loop, se tkun l-ewwel waħda minn numru ta' kanzunetti se tiftaħ it-tieni semifinali essenzjalment. Ċansijiet tal-kwalifikazzjoni irridu naraw. U propju biex naraw dan għandna magħna lil Rodri Cazzopardi Cousteau, preżentatur fuq Radio Malta, ilek issegwi l-Eurovision ħafna u ħafna snin u rajtu jinbidel, Rodri. Ekku, rajtu jinbidel, ninsegwi, naħseb l-ewwel darba li kont bdejt insegwih kien fil-1992. Bdejt jisu mill-1991, kismi kelli madwar 10-11 sena. Kienet għadet il-ritorna Malta pratikament. Eżatt, kienet Malta u kienet niftakar Polo Giorgina li kienu ġew fil-5 post u kienet niftakar u Malta kienet xi ħaġa li Malta tuż f'dan il-Eurovision 5 post. Umbagħad jisu l-interess mir-rispiteri ġiet fit-tielet post fl-1992 u tibda tgħid tħoss l-effett. U jisna konna għamilna fis-snin design Malta kienet dejjem tmur mat-top 10. Ġifieri, u dak iż-żmien ma kienx faċli fis-sens illum il-ġurnata kull pajjiż hija aktar faċli. Raġuni li dak iż-żmien fin-90s għandek perjodu inti ma tkunx mat-top 10, għandek perjodu ta' snin ma tistax tuħu sem, mbagħad ovvjament kibru l-pajjiżi u bidlu l-formula kollha. Eżatt. Ħanajdlek, inti fuq il-mezzi soċjali, fuq il-paġni tiegħek ktibt biex skont Lodz Malta l-aħħar mela vera dan il-festival spiċċa. Ir-raġuni naħseb meta tara li din is-sena xi toffri Malta, jiena pereżempju dis-sena tara Malta għandek il-kantanta mhijiex kantanta biss, imma tara żeffina. Qed tara dak kollu li toffri għal Eurovision fis-sens u tara kien hemm kanzoni ta' pajjiżi oħrajn li tgħid imma daw bis-serjetà qegħdin qed jieħdu sehem fil-festival tal-Eurovision. Inti qed titkellem fuq it-tieni semifinali, fuq l-ewwel semifinali. Dal-kumment tibtu wara l-ewwel semifinali, għandna l-filmati tal-ewwel semifinali, ġifieri nistgħu nirġgħu ħaġa minnhom. Kien hemm ċertu kanzunetti li tgħid imma daw bis-serjetà li qegħdin hawnhekk tgħidli orek, tgħidli jkun hemm ċertu mbagħad jiddependi mhux dak xi jkun qed joġob lilna l-Maltin imma dak xi joġob lilna Ewropew ukoll. Hawnhekk qed naraw il-Minister tal-Irlanda, eżatt. Dina irritornaw fil-finali l-Irlanda wara ħafna ħafna wara ħafna snin. Meta tara xi kanzunetta sa mill-Irlanda li tara dan ix-show tgħid imma mbagħad hemmhekk tistenna xiridu l-Ewropew. Imma xi dejqek għajt, jiġifieri meta tħares lejn kif żviluppa l-Eurovision fl-aħħar snin. Kważi m'għadux Eurovision Song Contest, m'għadux ta' kanzunetta. Huwa dwar x'ikunu qegħdin joffru dawk 3 minuti fuq l-istage imma llum il-ġurnata pereżempju jiena kollok anke x'għalek ċertu kantanti li ma kienux kantanti rebħu dan il-festival tal-Eurovision, m'għadux il-Eurovision aktar għall-Eurovision snin 90, snin 80, għandek 70, 60. Għandek kanzunetti li għadhom popolari sal-lum. Llum il-ġurnata huma ftit dak il-kanzunetti li għadhom jagħmlu suċċess fil-Eurovision. Ġifieri sajna persuna li inħobb il-Eurovision. Imma meta tara il-mod kif inbidel il-Eurovision. Jista' jkun li bidlu ħafna affarijiet ukoll għax il-Eurovision ħareġ mill-Festival ta' Sanremo. Meta tara naħseb il-Eurovision anke kif mexa matul dan iż-żmien u jisu ġara mill-2001 meta kienet il-kanzone tal-repetta Marija Għajn konna din nitkellmu li din kienet għamlet show u minn dak ix-show ovvjament jisu baqa' kull pajjiż jara x'ħajkun. Jista' jkun li qed titkellem daqsxejn minn nostalġija inti għax inti meta kont żgħir kont tara jista' jkun ukoll jista' jkun il-mod kif kont naħsibha meta kelli 20 sena mhux il-mod kif naħsibha llum li għandi 40 fuq l-40. Però inti għaddejt kumment ieħor għad tisma' viżiv Eurovision din is-sena xejn speċjali, stennejt ħafna ħjar. Viżiv hawnhekk għandek il-Kroazja pereżempju. Meta tara din li hija ċans li ħatkun il-kanzunetta rebbieħa, ġifieri. Diġà qed tara hekk. Hija din li ħatkun il-kanzunetta aktar il-kanzunetta rebbieħa ħatkun qisha t-tieni darba li tal-pajjiż jerbaħ il-kirnexxielu l-Eurovision. Naħseb mill-lat viżiv minn ta' Sweden stennejt ħafna ħjar. Naħseb li Sweden dejjem kienu wkoll dak il-pajjiż. Il-pajjiż li qed jorganizza. Li qed jorganizza manka il-mod jekk tara il-Melody Festival li huma jorganizzaw li daw għandek Eurovision għal madwar 3 xhur biex tintażel il-kanzunetta tagħhom. U mbagħad il-mod kif stennejt ħafna iktar aħjar. Nistgħu ngħaddu forsi naraw daqsxejn rehearsals li saru fil-għaxija fuq l-istage ta' Malmö Arena, l-Iżvezja. U tidher ukoll mill-ewwel Sera Bonnici hemmi. Kommenta li daqsxejn dwar Sera Bonnici. Le, jiena kif tara hawnhekk tara l-kwalità jiena dis-sena naħseb tara li meta inti tara mhuwiex faċli li dak is-sfin kollu. Il-kanzunetta dik li jew tara hawnhekk is-sfin kollu naħseb
ħaqna li Malta ħaqqa li Malta tkun fil-finali tal-festival. U dawn huma l-kompetituri ta' Malta. Hemm 16 il-kanzunetta l-lejla. Illum 16, iridu jgħaddu 10. Inti smajthom l-oħrajn il-15 l-oħra? Smajt minnu, ngħidlek li vera ma smajtx kollox imma smajt minnu. Ġifieri ma naħseb meta tkun qed tisma' li tajt imma Malta hemmhekk ħaqqa li tkun hemmhekk. Pereżempju issa li kieku konna forsi li kieku konna fil-ewwel semifinali kienet tkun iktar faċli. Pereżempju dawk li qed jgħidu Lutz, pajjiż wieħed biss, m'għaddix minn dak li kien imsemmi li ħajgħaddi flokhom m'għaddiet is-Slovenja. L-ewwel semifinali qed tgħid. Eżatt. Kienet imsemmija li tgħaddi l-Polonja u m'għaddietx il-Polonja m'għaddiet lis-Slovenja. Ġifieri Slovenja kienet qiegħda skont id-djar tal-imħatri għalkemm ma tix toqgħod fuq ma ġieli wkoll rajna ċertu pajjiżi li jkollhom riżultati għoljin. U mbagħad ovvjament meta jaslu għal semifinali naraw bidla fil-riżultat dak li jkun. X'għandu bżonn jinbidel inti fl-opinjoni tiegħek bħala spettaklu, għax l-ispettaklu żdied qegħdin ngħidu, imma daw affarijiet oħrajn pereżempju, jiena rajt kummenti fuq is-social media tgħidu isma' laqqas taraħ ma' tfal illum il-ġurnata sar. Naħseb illum jekk qabel kien xi ħaġa li jista' torganizza bejn l-ħbieb u t-tfal, illum ċertu naħseb ċertu kanzunetti trid toqgħod attent jekk ikollok it-tfal għadhom żgħar li ma jistax. Naħseb li sabiħ li tħallih iktar anke l-familja huwa xi ħaġa li mhux biss hawn Malta biss, pereżempju qabel konna ngħidu l-Italja. Illum l-Ingilterra, jekk tara llum stazzjonijiet l-Ingliżi li qabel kienu jgħidulek isma' l-Ingilterra ma jagħtux każ il-Eurovision. Jekk tara llum il-Eurovision sar jisemma ħafna fir-Renju Unit. Ġifieri l-Italja llum il-ġurnata li dik kienet għamlet perjodu li ddeċidiet ma tix tieħu sehem fil-festival, illum tara ħafna li jsemmu ħafna l-Eurovision. Naħseb ikun xi ħaġa li suppost qed taqgħod l-Ewropa x'daw wara kollox il-moħħ kien li naraw l-Ewropa maquda għalkemm illum mhux l-Ewropa biss għandna l-Awstralja minn tant il-bot kontinenti ieħor li issa ilu jieħu sehem suppost kellu jieħu sehem għal ftit snin u f'daqqa waħda baqa' jkun parti għalkemm mbagħad ngħidu wkoll l-Awstralja nitkellmu dwar l-Awstralja li dan hemm in-nies minn madwar l-Ewropa kollha li jgħixu hemmhekk, jiġifieri jaħseb xi ħaġa. Però x'għandu bżonn jinbidel hekk Jiena naħseb li għandu bżonn li jerġa' jiġi il-Festival tal-Kanzunetta. Naħseb hemmhekk, naħseb mhux kemm tagħtu llum show. Illum għandna ħafna programm li huma reality shows li naraw dawn l-ispettaklu, naraw dan il-kantanti, bosthom għandek diversi programmi li huma reality shows li qed naraw. Naħseb għandu jerġa' jkun il-festival vera tal-Eurovision Song Contest. Però mbagħad ħanieħdok minn naħa l-oħra jiena, ġifieri jekk in-nies iridu dan it-tip ta' show u fl-aħħar mill-aħħar nafu li n-nies iridu dan it-tip ta' show għaliex il-kanzunetti li rebħu fl-aħħar mhux ngħidlek 20 sena, ma żgur fl-aħħar 10 snin. Ma kienx sempliċement il-kanzunetta kif taf tajjeb inti, ma kien ix-show. Mela jekk in-nies qed jivvutaw għal dik, il-kantanti kollha ħajmorru għax-show. Imma mbagħad kemm qed naraw dak il-kanzunetti, mela kemm qed naraw li mbagħad jibqgħu għaddejjin jagħmlu suċċess. Pereżempju dawk il-kanzunetti tarahom hemmhekk wara l-festival kemm għandek nies li ħajibqgħu jiftakru pereżempju ċertu kanzunetti li jkunu rebħu jekk ma tkunx dilettant tal-festival tal-Eurovision. Kemm għandek nies li jkunu qegħdin jaraw, mela ngħidu li hemm miljuni ta' nies li jaraw, imma kemm għandek nies jiftakru kanzunetti, forsi jiftakru tal-Orin, jiftakru tas-sena l-oħra ta' Tu, jiftakru Euphoria, ma kemm għandek kanzunetti oħrajn li jiftakru jgħidu wara mela dik kienet rebħet il-Eurovision Song Contest. Pereżempju nsemmilek tal-Portugal li kien rebaħ biha 2017 meta darba minnhom daqqejta fuq radio kien hemm xi ħadd qal li dik kienet rebħet qedtilhom hija kienet rebħet il-Eurovision. Ġifieri dik li għandek imbagħad is-suċċess ta' wara, pereżempju jekk immorru lura fis-snin kellek kanzunetti li baqgħu għadhom popolari sal-lum. Pereżempju għandek Domenico Modugno ma kienx rebaħ l-Eurovision imma għadhom idoqqgħu sal-lum. Jekk għandek ABBA li 50 sena ilu ABBA kienu rebħu b'Waterloo għadhom popolari jien ma niftakarx il-laba jkantaw li mbagħad u wara 40 sena imma tkanta. U kif tisma' l-mużika tagħhom, illum għadhom dawk il-kanzunetti li kienu jitkantaw dak iż-żmien għadhom jagħmlu dak is-suċċess. Naħseb għandu jmur ftit għall-eroq tiegħu. Dak l-argument li ħafna drabi kien isir fuq il-politika u televoting u kulħadd jivvota għadha tinħass jew le? Jiena dejjem ngħid ma naqbilx. Ma kienx laqqas inti ġejti taħseb li laqqas qabel ma kienet? Le, ir-raġuni ħanejlek għalfejn jekk pereżempju kif qed jgħidu lis-sena ħadd il-Baħar Kroazja u rajna ħafna pajjiżi li qatt ma rebħu l-festival. Jgħidu li hija politika. Il-biċċa kbira meta tkun politika fejn tidħol 12 punt. Imma jekk kanzunetta tkun vera tajba, issa ta' Malta jalla li ta' Malta tkun hemmhekk, imma meta jkollok kanzunetta li vera tajba, jew vera tintlaqa,
jekk ma ġiblekx il-full marks, 12 il-marka ma sa 10 punti dejjem iġġiba, ġifieri bħal meta kellna kanzunetti aħna u ġejna ġiet it-tieni u ġiet it-tielet. Iż-żmien kien differenti ngħidlek iva. Imma Qares ġifieri qiegħek qed tgħid. mhuwiex għeneb qares, irid ikollok, naħseb irid ikollok kanzunetta tajba. Pereżempju is-sena kienet l-ewwel msemmija li ħaterġa' tirbaħ l-Ukrajina, issa jista' jkun li forsi l-Ukrajina tnarawha bħala Ewropew qisu sapportana minħabba li għadhom għaddejjem minn gwerra. Naħseb jekk naraw l-ewwel riżultat meta kienet rebħet l-Ukrajina kien qisu bħala support lil dan il-partit. Appoġġ morali meta ma kienu ħasbu li ħajorganizzaw dan il-festival u ma setawx ir-raġuni li gwerra baqgħet għaddejja. Naqqas l-interess Malta fost il-pubbliku Ija, taħseb. għaw Malta naqqas. Jekk pereżempju qabel nitkellem ma' nies pereżempju jiġu jsaqsuni anke fuq ix-xogħol tiegħi, l-Eurovision pereżempju rajtu nertlu ma rajtux it-tlieta, pereżempju qabel niftakar nies li kienu jaraw. Ma ċem dak l-interess. Pereżempju kellek nies jgħidulek mela dil-ġimgħa l-Eurovision, ġifieri naħseb illum il-Maltin x'inhi raġuni ngħidlek ma nafx. Jista' jkun li forsi kien hemm snin preċedenti li dejjem dik it-tama li forsi għandna ċans li nirbħu dan il-festival u jisu forsi għata xi ftit mill-interess. Forsi nistgħu naraw fl-isfond ukoll il-Sera Bonnici Bloop bil-spettaklu bej wieħed u ieħor ta' kif se jkun qiegħed jiġi ippreżentat illejla dan ovvjament huwa waqt ir-rehearsal u kien ippreżentat ukoll mill-European Broadcasting Union imma x'kont se tgħid? Tajb li ngħidu li bħal bieraħ ikun diġà sar il-rehearsal kollu ta' dak kollu li ħanaraw illejla biex jekk ġast inkisin għal xi ħaġa jkun kollox lest. Għalkemm jidher li aħna ninsabu qed jidher li aħna qegħdin l-aħħar post. Ma skont illum anke fuq is-social media u hekk jisu jkun hemm dawn l-updates, jidher li mal-ġurnalisti li qegħdin hemmhekk jarawha Sera qiegħda waħda mit-top 5. Issa nistennew naraw dak kollu, ma meta tara show bħal da tgħid imma ħaqqa li tkun hemmhekk. Nara fil-finali, sa jista' jkun għax jien Maltu forsi baqjistu kol. Kollha kemm aħna bajjiet dan il-każ leġ kollha nixtiequ li Sera Bonnici tmur tajjeb. Inti ġieli tlajt għal. Ekku. Kemm il-darba? Tlajt xi 4 darbiet. Għal dawk li ma telgħux, kif in l-esperjenza? L-esperjenza sabiħa, dak iż-żmien kienet esperjenza sabiħa. Kemm qed nitkellmu ilu ġifieri? L-aħħar li tlajt ġifieri kien għadu naħseb l-aħħar li tlajt xi 12 sena qegħdin 2024. Xi 2010 l-aħħar li tlajt, ġifieri 2010, xi 14 sena. Ma kif tkun l-esperjenza? Huwa esperjenza fimni aħna konna tilgħu bħala press liktar li tkun esperjenza sabiħ inti jkollok iċ-ċans iltaqa' mal-kantanti li qed jieħdu sehem fil-Eurovision, kollok iċ-ċans titkellem magħhom, tagħmilhom intervista. Hija li inti tkun hemmhekk fil-Eurovision taraħ mod differenti minn dak li tkun qed tara għandu sabiħ tiegħu, ġifieri hemm ċertu fil li ma tkunx tispjega jien bħal meta ngħid. Jisu nassoċja jew għax inħobbu bħal meta tkun qed tagħmel programm fuq ir-radju, jkollok ċertu fil tiegħu ma jkun inspjegabbli fis-sens il-mod. U il-fil sabiħ qed iltaqa' ħafna kien ikollna ċans li konna nagħmlu ħafna lobbying ukoll fejn tidħol Malta, ġifieri konna nagħtu s-support il Malta. Qed tiltaqa' konna niltaqgħu ma' ħafna delegazzjonijiet minn pajjiżi differenti, pereżempju niftakar wieħed minnhom tal-Greċja. Il-Greċja kien niftakar bdew idoqqu ifakru pereżempju il-kanzunetta li kienet ħadet sempi għal aħħar l-Italja tal-1997 kienu diġà bdew jisom Italjani qegħdin jippreparaw biex jirritornaw. Il-fil tiegħu huwa sabiħ li inti għandek dawk li tkun tħobb il-Eurovision, għandek il-Euro Clubs, għandek il-Euro Village. Ħafna nies jiltaqgħu ma' xulxin. Ħafna nies jiltaqgħu ma' xulxin. Il-lejla ħadkun Malta, ħadkun id-dar. Il-lejla nkun id-dar bil-forsi, il-lejla nkun qed nara, ġifieri l-ommi hekk għattilha, jiena ommi tinsab immur nara l-ommi kuljum għattilha ma' darba ħajkolli niġi naqra kmieni u nitlaq naqra kmieni. Ir-raġuni ħabba l-festival. Però diġà għattilna isek li taħseb li l-Kroazja ħaterbaħ. Ekku, ġifieri ngħidlek li ħankun qegħdin naraw Kroazja kienet rebħet fl-1989 meta kienu għadhom bħala pajjiż wieħed il-Jugoslavja. Di ħad tkun b'mod uffiċjali jekk jirnexxilhom jerbħu li għall-ewwel darba bħala Kroazja jerbħu il-festival. Rodrigazzo Pardi Kusto, grazzi ħafna tal-li kont miegħek programm Ras Imbras mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar fis-6 nofs ta' filgħaxija. Ssibuna wkoll immedjatament fuq YouTube Ras Imbras.